Fil-Mużew Marittimu fil-Birgu saret laqa oħra mis-sensiela Gvern li jisma'. Il-Ministru Owen Bonici ħabbar li wara s-suċċess ta' Sfin Malta s-sena li għaddiet, is-sena li ġejja se titwaqqaf Teatru Malta. Kumpanija Nazzjonali tat-Teatru għal pajjiżna li permezz tagħha atturi jkollhom l-opportunità li l-passatemp tagħhom ibidluh f'xogħol full-time. B'hekk ikunu jistgħu jtellgħu produzzjonijiet ta' livell mhux biss f'Malta iżda anke barra minn xtutna. Qal li l-Gvern għandu fiduċja sħiħa fis-settur tal-kultura li minn niċċa għandu jsir industrija li toħloq ix-xogħol u tkabbar l-ekonomija. Rimarka wkoll li restawr li sar f'żewġ fortijiet ewlenin u l-bżonn tal-idejat tal-privat fil-ħarsin tal-wirt storiku. Qed ngħidu, naraw x'idejat għandu l-privat. Naraw biex ħajoħroġ il-privat. U ejja naqblu li postijiet storiċi niftehmu ma' min jixtieq jużhom NGOs, privat, għaqdiet oħrajn, jgħidilna x'idej għandu u flok jinżammew jaqgħu biċċiet, jiġu imtejba u użati. Tkellem ukoll dwar diversi oqsma fil-ġustizzja, fisser id-diversi riformi li qegħdin isiru biex is-sistema tkun aktar effettiva u ċ-ċittadin jinqeda aħjar. Għal aktar minn darba ċara l-fatt li droga hija ħażina iżda sostna lil lanqas huwa tajjeb li jitkisser minnu vittma tagħha. Ħantuk ċans toħroġ mill-vizzju. Uri kemm inti raġel, uri kemm inti mara magħna li qed intuk ċans ieħor. Jekk inti tkun raġel magħna u tkun raġel miegħek innifsek, għax fl-aħħar tal-ġurnata miegħu ħajkun jew magħha tkun raġel jew mara, aħna ħantuk il-possibilità li l-qorti ma timponix bil-fors pena ta' ħabs. Il-Segretarju Parlamentari Stefan Buontempo tkellem dwar il-ħidma li qed issir mill-Kunsilli Lokali biex itejbu l-kwalità tal-ħajja tar-residenti. U saħaq li dawn għandhom jingħataw l-għodda meħtieġa biex ikunu effiċjenti, effettivi u qrib in-nies. Buontempo saħaq dwar l-importanza tal-attivitajiet kulturali fit-tmiem il-ġimgħa li fost oħrajn jgħinu fit-tkabbir tal-ekonomija lokali, iżda mhux biss. Kemm hu sabiħ u kemm għandna napprezzaw il-volontarjat. Ħafna nies m'għadhomx ikollhom ħin għall-volontarjat u bdaw l-attivitajiet kulturali. Għandna għexien pereżempju din is-sena aktar minn 1000 ruħ daħlu bħala volontira biex jgħinu f'dawn l-attivitajiet kulturali. Buontempo qal ukoll li se ssir kampanja biex il-gwardjani lokali ma jibqgħux jissejħu wardens iżda jinbidlu għal uffiċjali tal-komunità. Qal li ċitazzjonijiet mhux se jibqgħu lan primarju iżda l-għanijiet ewlenin se jkunu l-għajnuna u l-edukazzjoni.